Għas-seba' darba l-lokalità ta' Żurriq se tkun qed terġa' torganizza festa ħut wara nuqqas ta' sentejn kaġun tal-pandemija tal-COVID-19, festa li ħafna jattendu għalija biħġarhom. L-attivitajiet marbuta ma' din il-festa se jkunu mifruxin fuq jumejn bejn it-28 u d-29 ta' Mejju organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Żurriq. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Agrikoltura u s-Sajt Tony Bezzina tkellem ma' Net News u fisser l-importanza ta' attività bħal din. Mezz importanti wkoll kif nippromovu il-prodott lokali. Prodott lokali li hu prodott frisk u tajjeb għas-saħħa tal-bniedem u għalhekk lokalitajiet bħal dawn lokalità anke bħal Żurriq jagħmel attivitajiet appropizju biex jippromovi il-prodott lokali Malti. Matul dawn il-jumejn il-Kunsill Lokali ħaseb li organizza n-numru ta' attivitajiet għall-familja kollha kif jispjega l-Minority Leader Kyle Mifsud. Iż-Żurriq huwa sinonimu mal-baħar, allura bla dubju ta' xejn nissemmi kelma Żurriq jiġi f'moħħok il-baħar, allura huwa oriġinalment li kellha tittella din l-attività b'isem Festa Ħut. Attivitajiet li ħafna jfittxu għamtu kull sena fej fost l-oħrajn se tinfetaħ għall-pubbliku il-mitna tax-Xarolla. Għal dawn l-aħħar 7 snin deċidejna nagħmluha Festa Ħut, dejjem kien ta' suċċess. Il-ħut huwa sinonimu ma' Żurriq, hawn ħafna sajjieda u għalhekk għadna nerġa' naqdu din wara jumejn wara sentejn ta' pandemija għamilna din l-attività. Kristin Mamo għal Net News.